Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Nofru da s-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Giuseppa, Giulina, Edmund u Pauline Buġġejja. Kien xi ħaġa sabiħa eżies li jinġbarna hawn ilkoll flimkien dalgħodu biex nibdew din il-mixja. Imma qabel ma nibdew nimxu aħna, u Alla nnifsu li qed jersaq u jimxi lejna. Għax irid jurina imħabbtu. Hija l-imħabba ta' Alla li tiġbidna lejh. Ejjew inħalluh jiġbidna lejh. Ejjew inħalluh inissel fina il-paċi. Ejjew nitolbuh biex dik il-paċi fil-qalb ta' kull wieħed tasal biex isseħħ ukoll il-paċi fid-dinja. Jekk nirriflettu ftit, kull dnub huwa frott l-egoiżmu u kull gwerra hija frott l-egoiżmu ta' xi wħud. Għalhekk jew nilqgħu wkoll l-appell tal-Papa Franġisku biex din il-ġurnata tal-lum ngħadduha fis-sawm, fl-astinenza u fl-adorazzjoni, fit-talb quddiem Ġesu għal paċi fid-dinja. Illum l-att penitenzjali jinqabes għaliex bħala qatt penitenzjali qatt li fih nuru li aħna l-koll midimba hemm ir-rit ta' tqejt tal-irmiet. Nitolbu. Għatina mulej li nibdew bis-sawm imqaddes it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu. Ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rażan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażen. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-profeta Joel. Dan jgħid il-mulej, erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bil-fiq. ċartu qalbkom u mhux il-bieskom u erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom għax hu twajjeb u ħanin. Tqil biex jinkorla u kollu tieba u jisobiħ għall-ħażen. Min jaf jerġax jibdielu jisobih u jħalli barka u rajħ, offerta tal-ikel u tax-xorb il-mulej Alla tagħkom. Doqqu tromba f'Sion, ordnaw sawma, sejħu laqam qazza, iġbru l-poplu, qazzu l-ġema, għajtu l-xjuħ, iġbru t-tfal u t-trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bejn l-artal ħajibku l-qassisin għaddejja tal-mulej u ħajjgħidu ħenna l-poplu tiegħek mulej u la tħallix il-wirt tiegħek jaqa' għaż-żeblieħ u jiġi fil-sin il-ġnus. Il-għala għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħhom u l-mulej ġitu għejra għall-art tiegħu, għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. U Alla ħenna lina għax dnibna. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobbor ta' ħnina tiegħek ħassa ħtijieti, aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi, kontrik biss jien dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Oħloq fija qalb safja u Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħiex minni l-Ispirtu Qaddis tiegħek.
rodli lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spirtu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawla Apostlu li Korintin, Ħuti. Aħna namluwa ta' ambaxxaturi ta' Kristu bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna insiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela inħeġġukom biex ma tirċevux il-grazzja tiegħu għal xejn, għax hu jgħid: fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni jentek. Araw, issa hu iż-żmien tajjeb, araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-Mulej. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Illum la twebsux qalbkom iżda isimgħu leħen il-Mulej. Gloria u tifħir. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: qisu li l-għemil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand Missierkom li jew fis-smewwiet. Mela, meta tagħmel karità, tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' bwiċċ ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int, meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija. Biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu moħħbi irodlok hu. U meta titlob, tkunux bħal dawk ta' bwiċċ ieħor, għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int, meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Meta ssumu, tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' bwiċċ ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom quddiem in-nies jidhru li huma sajmejn. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta tkun sajjem, idlek xarek u waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-Mulej. Fl-ewwel qari il-profeta Ġoel għamlilna dan l-appell: ordnaw sawma, sejħu laqa imqazza, iġbru il-poplu, qazzu il-ġema, għajtu l-xjuħ,
iġbru it-tfal u t-trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa minn kmajra tagħha. Ħajjejt il-poplu, ħenna l-poplu tiegħek mulej u la tħallix il-wirt tiegħek jaqa' għaż-żeblieħ u jiġi fil-sien il-ġnus. Hawnhekk eżjes fi ftit versi għandna xi fisser ir-randan. Ma nafx indunajtux qed jitlobna li jinsumu. Saħansitra anke it-trabi tal-ħalib, anke iċ-ċkejknin. U qed jitlobna inġabru il-koll, sejħu il-ġema, ejdu il-kulħadd, jinġabar f'post imqaddes. Ħalli meta aħna l-koll fl-imkien bħala poplu, anzjani, nies f'saħħithom, morda, xjuħ, tfal, trabi, toħroġ biss karba waħda. Mulej, ħenna lina. Ftakar li jinti l-maħbub tagħna, l-arus, u aħna il-arusa tiegħek. Għalhekk ħriġna minn kamritna u ġejna hawn biex niltaqgħu miegħek. Dan huwa eżjes ir-randan. Ir-randan huwa żmien fejn jiena u int nintebaħ, anzi mhux jien, aħna nintebħu minn aħna. Nintebħu li l-egoizmu tagħna ikissirna. Li l-għerq ta' kull dnub huwa l-egoizmu. Anke l-istess ħajja spiritwali tagħna tista' tiġi maħkuma faċilment mill-egoizmu tagħna. Ma nafx inbaħtux mill-Vanġelu. Ġesu isemmi 3 armi li bijhom jiena u int nista' nirbaħ id-dnub l-egoizmu tiegħi għax id-dnub ma jiġix hekk mill-ajru. Id-dnub hu meta jien naħseb u npoġġi lili nnifsi flok Alla. Allura naf li ngħid jien naf kollox, ta' ħadd ieħor ma jimportanix minnu, għandi l-flus naħkem fuq oħrajn u 1000 ħaġa. Imma hawnhekk Ġesu jagħtina 3 ħwejjeġ li bijhom nistgħu nirbħu l-egoizmu tagħna, imma fl-istess ħin ukoll l-egoizmu jista' jirbaħ fuqhom. Meta tagħmel il-karità, jibda mill-karità. Għaliex jgħidilna tagħmel karità? Għaliex ipoġġi l-karità l-ewwel post? Għax meta jien nagħti karità xi fisser? Li jien għajnejja ħarsti mhix qiegħda fuq innifsi, imma qiegħda fuq ħadd ieħor. U biex nagħti karità lil ħadd ieħor mela jfisser li jien għand baħt li ħadd ieħor qed ibati forsi jiżjed minni, li ħadd ieħor għandu bżonn l-għajnuna tiegħi, ħadd ieħor għandu bżonn kelma ta' faraġġ, ħadd ieħor qed jistenna li jien innewwillu jdejja. U meta jien nagħmel dan, x'qed jiġri? Qed nirbaħ l-egoizmu tiegħi. Qed inħares mhux lejja nnifsi imma lill-oħrajn. Ikompli. Meta titolbu
Toqgħodx titlob biex jarawk in-nies. Toqgħodx tiftaħar kemm titlob. Għax it-talb x'inhu? It-talb huwa laqgħa tiegħek ma' Alla. U mela jekk jien it-talb tiegħi qed nagħmlu biex nuri kemm jien għaddejs, ħanejduha kif ngħidu bil-Malti, mela jien m'iniex niltaqa' ma' Alla, imma qiegħed niltaqa' mija jien nifsi. Mela dak kollu li qed nagħmel mhu jiswili xejn. Għax jekk it-talb ma jlaqqanix ma' Alla u jlaqqani mija jien nifsi mal-egoizmu tiegħi għax nippreżenta u naħseb li jiena għaddejs aktar minn ħadd ieħor u ninsa li jiena midneb u ninsa li jiena għandi bżonn il-ħniena ta' Alla. Allura dak it-talb u biss kliem vojt. U t-tielet punt ta' kif jien nirbaħ li l-nifsi. Is-sawm. Lum il-ġurnata issejb ħafna li jgħidulek is-sawm m'għadux floku, is-sawm m'għadux f'postu, hija xi ħaġa antika. Jiena ngħidilkom llum il-ġurnata is-sawm sar l-aktar ħaġa importanti. U ngħidilkom ir-raġuni għaliex. Għaliex is-sawm li jien ma niekolx ma jfissirx li l-mulej jrid ninsawwat lil innifsi, imma iridni nintebaħ li hemm affarijiet ħafna akbar, aktar importanti qabel l-ikel. Iridni nintebaħ li jekk jien għandi kollox u għandi bil-ħela u narmi, iridni niftakar li hemm ħafna oħrajn li qed imutu bil-ġuħ. U dak li qed narmi jien mhuwiex tiegħi imma hu ikel misruq lil dak li qed imut bil-ġuħ. Araw eżies mela kif dawn it-tliet ħwejjeġ li l-Knisja qiegħda tagħtina fil-bidu ta' din il-mixja biex induq il-ħniena t'Alla, ejjew inħadmuhom, għandna l-armi f'idejna, ejjew nużawhom. M'għandniex armi tal-gwerra, għandna armi li jġibu l-paċi, li jġibu l-għaqda bejnietna. Għandna armi li jsaħħnuna bħala komunità nisranija li jaqduna mal-imħabba ta' Kristu, li meta jien inħares lejn Kristu nintebaħ kemm jien tassew minn xejn ftit irmiet, imma jien sirt niswa dak l-irmiet huwa għażejs, huwa qaddejs, mhux għax jien sirt qaddejs, imma għax qaddisni hu bil-maħfra u bil-ħniena tiegħu. X'iswilna nagħmlu 1000 esperjenza, x'iswilna li nkun naf kollox, imma mbagħad ma għamilx esperjenza vera tal-imħabba ta' Alla. Ejjew nitolbuh il-mulej, ejjew nitolbuh illum f'din il-ġurnata biex ikompli jenna biex aħna tassew niftħu qalbna għalih u għal xulxin. Sejrin namlu issa nqumu bil-wifqa u namlu id-berik tal-irmiet, imbagħad nirċievu l-irmiet fuq rasna. Qabel ma ngħid it-talb ħanejdilkom kif se nagħmlu l-irmiet. Qegħdin żewġ saċerdoti, jien ħanoqgħod fin-nofs, Dun George ħajoqgħod naħħa
L-ewwel jagħmel naħħa tal-ġenb imbagħad inur in-naħħa tal-ġenb l-ieħor. Però nitlobkom li nitelgħu għall-irmijiet nibdew minn din naħħa ta' fejn hawn l-ambone. Ibdew minn wara. Tal-aħħar jitilgħu wieħed wara l-ieħor u jgħaddu mill-ġnub u jinżlu. Inżommu imma id-distanzi. Ħallu għall-inqas dak il-metru bejnietkom. Itelgħu wara xulxejn imma mhux immissu ma' xulxejn kif konna nagħmlu qabel ma kien hawn il-pandemija. U nagħmlu dan il-ġest b'sens ta' umiltà. Jiena miexi quddiem kulħadd. X'qed ifisser dan? Qed ngħid quddiem kulħadd li jiena midneb. Imma qed ngħid quddiem kulħadd li jien għandi bżonn l-imħabba ta' Alla. Għalhekk is-saċerdot jgħidilna dawn il-kelmiet: indmu u emmnu fil-bxara tajba. Indem, intebaħ li inti midneb imma emmen fl-imħabba u l-ħnina ta' Alla. U għalhekk inħeġġiġkom biex dan il-ġest nagħmluh bil-kalma, bil-mod il-mod inżommu id-distanzi. L-istess għal tal-ġnub. Nitolbu. Ħuti Jeżies, bl-umiltà kollha nitolbu lil Alla l-Missier biex isawwab il-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet li sejrin inqedu fuq rasna xhieda tal-indiema. U Alla, inti tħenna għalina meta numiljaw ruħna quddiemek u bit-tpattija li nagħmlulek taffi il-korla tiegħek għalina. Fil-ħnina tiegħek isma' it-talba tagħna. Tkun twajjeb magħna mulej. Sawwab il-grazzja tal-barka tiegħek fuq dan l-irmiet li aħna għaddejja tiegħek qegħdin inqedu fil-bidu ta' dan ir-randan li sejrin inqedu fuq rasna biex wara li f'dawn il-ġranet qaddisa inkienu ħejjejna ruħna u ssaffejna midnub jistħoqilna naslu biex niċċelebraw sewwa il-misteru tal-Għid b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li jsaltan u li jgħix jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ma jien xejn mulej għax witrab jien tnissil imma inti tħobni u għalija intmit tagħti salib nistabis jien nistħar tiegħek jien kolbi kemm Kud li bidejja, nitħolbok misli din qalbi, inħobbok imla din ħajti, mulejja tiegħek jien, kolni kemm jien. Metar kopteja nħares lejk, o Ġesu, ma kem jien ċkejken mingħajr saħħa xejn. X'nista' nofrilek u din ħajti mulej tiegħek jien ħolni kemm jien. Kud li bidejja nitħolbok misli din qalbi inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien.
Sajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umiltà, min dawk stess soffrejt, il-attu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mitu irixu xtajt, jibassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulħej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek ħajt biex li bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Eżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umiltà, min daw stess soffrejt, jihlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mitu irxu xtajt, jibħassar tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek ħajt biex li bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Ġesu tiegħi, rasek l-għażiża, min jigizlek dak ix-xew, kienu l-ħafna dnubi tiegħi, Ġesu tajjeb ħaferu Ġesu tiegħi, min kellu l-ħila, jerfa' idu fuq ħaddej, kienu l-ħafna dnubi tiegħi, Ġesu tajjeb ħaferu
Nirringrazzjakom hekk tal-mod dinjetus ta' kif tlajtu u nżommu anke d-distanzi anke għat qarbejn issa llum nagħmlu hekk ukoll. Imma ma nitilgħux dejjem fuq xulxin, dejjem inżommu nitilgħu fila waħda u bil-mod il-mod. Fl-istess ħin kemm tkun xi ħaġa sabiħa waqt li inti qed tistenna u qed tara l-ieħor qed jersaq lejn Ġesu. Ejjew aħna nitolbu għal xulxin u ngħidlu mulej birek il dik il-persuna għamel li f'dan ir-randan ikollha l-paċi tiegħek. Aħna meta ngħidu nistqar l-Alla, ngħidu nistqar l-Alla li aħna l-koll midinbejn, imma u nitlob lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Dawn il-mumenti jridu jservu biex aħna nitolbu għal xulxejn u fuq xulxejn il-barka ta' Alla. Nitolbu li l-barka ta' Alla tinżel fuq kull wieħed u waħda minna. Jew għalhekk issa nresqu wkoll it-talbiet mhux għalina għall-poplu kollu ta' Alla, għall-umanità. U ngħidulu mulej għatina il-paċi u l-imħabba tiegħek. Mulej għatina il-paċi u l-imħabba tiegħek. Nitolbu għall-poplu kollu Nisrani biex jgħix b'impenn, b'serjetà dan iż-żmien għaddejs li inti tatina, żmien li fih trid li qalbna issir tixbaħ il-tiegħek. Nitolbu. Flimkien mar-raj spiritwali tagħna il-Papa Franġisku qegħdin nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja. Għamel li jifqu il-gwerer għaliex aħna nemnu li inti m'intix Alla tal-gwerra imma jint Alla tal-imħabba u tal-ħniena. Nitolbu. Nitolbu għal-morda tagħna, l-anzjani tagħna, dawk il-persuni li qegħdin fl-isptarijiet tagħna biex isibu persuni li jħarsu lejhom, jifmu il-bżonnijiet tagħhom, jgħinuhom u juruhom kull imħabba. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex is-sawm tagħna iservi wkoll biex narfu li l-bniedem mhux bil-ħobs jgħix iżda bil-kelma tiegħek, biex narfu wkoll miċ-ċaħdiet tagħna ngħinu lil min hu imċaħħad mill-ħobżna ta' kuljum. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, dik l-om li kienet wieqfa taħt is-salib hija l-istess om li wieqfa magħna fil-mixja tagħna. Ħatimxi magħna biex tressaqna u tenna dejjem induqu l-imħabba tiegħek. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla missirna inti jani fil-ħniena, ilqa' it-talbiet ta' wliedek u għatina qalb niedma, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Hennalina mulej, hennalina, hennalina mulej, hennalina. Lejk mulej nollu lubna jismana, għalix fiki tamajna finnike. Hennalina mulej, hennalina. So benin midnu bitali modi, nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. Hennalina mulej, hennalina.
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. B'solennità kbira mulej sejrin nofrulek is-sagrifiċċju fil-bidu tar-Randan. Nitolbuk li blemil ta' indiema u imħabba inrażnu fina l-ġibdiet ħżiena u nitnatfu minn dnubietna ħalli nitħejjew kif jixraq biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna, inti trażżan fina drawwiet ħżiena, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqemuk id-dominazzjonijiet, il-kol ferħana jinfaħruk is-smewwiet ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom
infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu eżies fuqna l-koll il-maħfra ta' Alla. Ejjew nitolbu l-qawwa li aħna wkoll nkunu kapaċi naħfru lil xulxejn kif il-mulej jaħfer lilna. U għalhekk ngħidu, Missierna li inti fis-smawijiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fejdi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Għatqarbin nitlobkom biex kif għamilna għall-irmiet nitolgħu nibdew minn wara u nżommu dejjem id-distanza. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma' talbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi minikitha għal dnubieti wisħefin. Ħenna lik, ja ħenna lilha, o Ġesu, skur għad mansini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba, baħar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar tisbħal kieku ma konċ tiegħi tissir. Ħenna lik, ja ħenna liha, o Ġesu, skur qatt ma nsini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kollha, sita kollu
jasra bisil fruha flok tjubitek in jarra henna lia o Jesu skur at mansit izdan hopo qalbi kolla haydi kolla yinarrit Allah tiye yin sammartek qalb miskif ramas halik waqti inti haydi sommi qalbek bozzat habib henna lia o Jesu skur at manzit izdan hobbo qalbi kolla haydi kolla yinarrit poplu tiei, heit nifishat in astekina. Hadik in jeitim salak, dur leia miljit halbek sogina. Halvaitek Fit desert bilmanna yinat maitek Halmeut ikun dannaitni Mazhali inti salabni poplu tiei, heit nifishat in astekina. Hadik in jeitim salam, dur leia miljit, halbek sobinam. Kellek zon shi haja uċħattilek Għalija kol tibni u jirmi s-sirek Bil-ħarezza f'tati ġenbi Lejn tħajtek l-aħħar tarta poplu tiei, heit nifishat in astekina. Hadik in jeitim salam, dur leia miljit, dek sobina. Saba kolla daw li triqur heitek Lilma mil-blad ġiri il-profdejtlek Fil-ħaġ il-ħal ġejt ejtni Għalix malajri sejtni poplu tiei, heit nifishat in astekina.
nitolbu. Għamil mulej li s-sagrament li rċivejna ikun ta' għajnuna għalina biex is-sawm tagħna ikun joġbok u jiswilna għal fejqan ta' ruħna bi Kristu Siedna. Fakkarkom li issa minn hawn ftit mumenti oħra tibda ġurnata ta' adorazzjoni. Friġlejn il-Madonna fil-kappella sejjer ikun hemm Ġesu espost biex matul dan il-jum kif talabna il-Papa titla fis-sema talba ħerqana għal paċi. Dindarawhom naħseb jien id-batija ta' tant insara Ukreni fix-shelter maqfulin jitolbu, saċerdoti li ġew anke maqtula jew nitolbu għal paċi fid-dinja. L-adorazzjoni sejra tibqa' kontinwa mingħajr ma tieqaf sas-6:30 tal-lejla fejn imbagħad fis-6:30 tibda l-quddiesa. Matul din il-ġurnata ħajjingħad ukoll tittat l-20 misteru tar-Rużarju. Se jkun hawn l-ewwel 5 misteri ħanejduhom fil-11, imbagħad fil-4, fil-5 u fis-6. Inħeġġiġkom li anke tgħidu din it-talba anke minn djarkom, partikolarment f'dan il-jum li il-Papa qed jagħmlu jum ta' talba għal paċi mad-dinja kollha. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' pienu vometana l-maletin għafdarek ġenana għaxin il-qana. Madonna ta' pienu u d-dimek ħerqana ġenana nitolbu biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.